Fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista reġa' hemm konflitt. Din id-darba dwar ir-reazzjoni li l-Oppożizzjoni kellu għandu jkollha l-Baġit 2016. Għal darb'oħra fazzjonijiet differenti nqabdu f'kunflitt bejn in-negattività u l-oġġettività. Dan wara li fl-ewwel reazzjoni tiegħu Busuttil kien biss negattiv tant li kritika tnaqqis fit-taxxa ta' dħul li minnha se jgawdu mal-160,000 persuna. Illum ħabbar tnaqqis fl-income tax għal dawk li ma kinux gawdew minn dan. Imma it-tnaqqis li ħabbar illum huwa redikolu. Simon Busuttil kritika wkoll la żieda fil-pensjoni f'bosta snin, żieda li se tħalli madwar 9 euro iktar fil-ġimgħa fil-bwiet ta' ħafna anzjani. U dan il-budget m'għamel l-ebda sforz biex din jindirizza billi jżid surat in-nies il-pensjonijiet tal-anzjani. Jidher li l-ewwel reazzjoni ta' Busuttil għal budget nisle kritika fost dawk li fil-Partit Nazzjonalista huma meqjusa bħala iktar moderati. Sostnew li għal darb'oħra jingħata xi ftehim li huwa l-Viċi Kap Beppe Fenekadam li jagħti d-direzzjoni u Busuttil kull darba jċedi. Qed jgħidu l-partit se jieħu daqqa kbira fil-kredibilità jekk kemm il-darba jikkritika budget li l-imsieħba soċjali kollha mingħajr ebda eċċezzjoni qed jiddiskrivu bħala pożittiv jew bilanċjat. L-imkejjen tagħna kkonfermaw li l-Partit Nazzjonalista kellu kollox lest minn qabel dwar se jgħid fuq il-budget minkejja ma kienx jaf x'fih. Però l-kritika ta' wħud fil-Partit Nazzjonalista ili anke f'din iċ-ċirkostanza l-kap tal-Oppożizzjoni kellu jkun politikament makak u jaraf jadatta minnu fih għal sitwazzjoni fejn jekk jikkritika kien se jerġa' jispiċċa iżolat.